Minflok l-Istitut tal-Istudji Turistiċi f'San Ġiljan se jsir ċentru turistiku li jinkludi lukanda f'livell ta' 5,000 jew iktar. Lukanda li se tkun qed topera taħt l-isem ta' marka ta' lukandi rikonoxxuti internazzjonalment u mifruxa madwar id-dinja. Biex jagħmel dan l-iżvilupp kien hemm konsorzju li tefa' sottomissjoni għas-sejħa li ħarġet Projects Malta. Dan wara li kienu 3 kumpaniji li ġabru l-espressjoni ta' interess. Dan il-konsorzju huwa magħmul minn SD Holdings Limited, Seabank Hotel and Catering Limited u Seaport Franchising Limited. Fis-stqarrija ta' Projects Malta ntqal li l-proġett irid jinkludi faċilitajiet ta' divertiment u rekreazzjoni, numru ta' units residenzjali, kif ukoll ħwienet tal-ikel u oħrajn kummerċjali. It-tip ta' ħwienet iridu jkunu mmirati u li jirriflettu it-tip ta' klijentela li wieħed jistenna f'lukanda lussuża, kif ukoll il-klijenti li se jattiraw dawn in-niċeġ ġodda ta' turiżmu li se jinħolqu. Il-proċess li jmiss u l-Kumitat tal-Evalwazzjoni jarbi li sottomissjoni li rċiviet Projects Malta wara jitħabbar jekk laħqitx il-kriterji stabbiliti fil-proċess. L-opportunità għal dan il-proġett inħolqot wara li fil-budget għal din is-sena il-Gvern ħabbar li se jkun qed jinbena istitut tal-istudji turistiċi ġdid fi Smart City. Dan b'investiment ta' iktar minn 50 miljun euro li għandu wkoll lan li jattira studenti barranin.